Kulħadd jemmen li l-edukazzjoni ferm importanti għal uliedna, iżda min-naħa l-oħra l-COVID-19 qed iqajjem tħassib dwar l-affarijiet bażiċi li konna mdorrijin nagħmlu ta' kuljum. Kien għalhekk li morna sal-Belt Valletta biex naraw x'qed jaħsbu n-nies dwar il-ftuħ minn ġdid tal-iskejjel u x'jaħseb il-pubbliku dwar il-miżuri relatati mal-edukazzjoni imħabbra mill-Gvern fl-aħħar jiem. Ftit tal-ġranet ilu il-Gvern ħareġ miżuri ġodda dwar l-iskejjel. Ejjew naraw in-nies x'jaħsbu dwarhom. Taqbel mal-miżuri ħarġu dwar l-iskejjel? Le, għaxxej. Naqra waħda l-affarijiet qed iżidu mhux jonsu. Allora nara li għalissa tmux il-mument. Ġenituri li tkellmu magħna għalulna li l-edukazzjoni importanti tant li ma jistax ikun li tfal jitilfu ġimgħat jekk mhux ukoll xhur mill-iskola, anke jekk il-virus għadu fostna. Ibadhom għax iridu jitalmu, naħseb tilfu ħafna żmien it-tfal. Tistagħmel. L-iskola kull bambinit forsi ma jkun hemm xejn. Impossibilità iva ta'. Rigward kemm jaħsbu li tfal kapaċi jżommu d-distanza soċjali, sfortunatament ħafna jaħsbu li din se tkun impossibbli, mod speċjali għal dawk li għadhom żgħar. Forsi jkunu over 12, iwa forsi jżommu ftit, imma żgħar naqra diffiċli. Diffiċli ma' tfal. Diffiċli ħafna naħseb ma' tfal. Sikkina tagħmel ġiex naħat min jieħu ħsiebhom it-teachers irid jipprova jgħallimhom biex ma jqogħdux gozzu. U kif rajna fil-pajjiż ġar tagħna, il-Gvern Taljan se jkun qed jagħti maskri ġodda kuljum lit-tfal fl-iskejjel biex jassigura l-iġene u n-nuqqas ta' tixrid tal-virus. Fil-fatt ħafna qalulna li l-Gvern Malti għandu jagħmel l-istess. Iva mela le, għaliex le? Jekk jingħataw b'xejn tajjeb. Min m'għandux naħseb jistgħu jtuħu. Forsi mhux kulħadd jaffordja. Għalfejn le. Naħseb iva. Naħseb iva. Ifimni, mux daqsek expensive naħseb il-maski. Kristin Mamo għal Net News mill-Belt Valletta.